Il-poezija tatini l-libertà li nagħmel bil-lingwa dak li rrid. Li nagħti importanza lil ħoss daqskemm nagħti lis-sens li nfittex ritmi li anqluni li jfixkluni. Il-poezija tgħinni nilmaħ dak li ma nistax nara, imma naf li qiegħed x'imkien hemm. Tħallini nressaq qrib xulxin affarijiet, esperjenzi, konoxxenzi li fil-lingwa ta' kuljum ma nistax inqedhom ħdej xulxin għax irrid insegwi l-modijiet magħrufin tad-diskors. Il-poeżija naqra u nerġa' naqra, nismagħha u nerġa' nismagħha. Mhux biss biex naqbad aħjar xi jkun qed jiġri fiha, xi jkun qed jagħmel ċertu kliem, imma biex tidħol fl-aħmi, biex issaħħarni, biex tiskomodani. Il-poeżija hija kapriċċ li ma nistax ngħaddi mingħajru, ritmu li ma nistax inwarbu, ħoss mhux tas-soltu li rrid nibqa' nisimgħu u dejjem għall-ewwel darba.